Waqt l-estimi finanzjarji għall-Ministeru għall-Anzjanità Attiva, il-Ministru Michael Farrugia tkellem fuq ħemel ta' miżuri favur l-anzjani minn żieda fil-pensjonijiet għal ħidma u inċentivi għall-anzjani fil-komunità jew li jgħixu fid-djar tal-anzjani. Dr. Farrugia qal li l-Gvern żied is-sodod għall-anzjani u fil-ġimgħat li ġejjin se jiftaħ ċentru f'Ħal Safi biex jilqa' fih anzjani bid-dimensja. Kenna żieda ta' xiri ta' sodod ta' 234 sodda. ċentri għal matul il-jum u l-lejl li juħut jiffukaw fuq kondizzjonijiet speċjalija f'Settembru li għadda ftaħna l-ewwel ċentru fl-Imtarfa bħala Day Night Center għal persuni bid-dimensja għal respite. Ftit tal-ġimgħat oħra sa nkunu qed niftħu dak ta' Ħal Safi. Fid-diskussjoni fil-Parlament, id-Deputat Laburista Ennija Ġużda Ċelis tkellem ukoll dwar ħidmat il-Gvern favur persuni bid-dimensja. Qal kif l-aħħar snin il-Gvern fetaħ swali f'San Vincenz de Paul. U ftaħ iktar swali tad-dimensja ġewwa San Vincenz b'investiment ta' €1,000,000 kull żewġ tiswali. Id-Deputat Laburista Oliver Scicluna semma wkoll iż-żieda fis-sussidju li se jagħti l-Gvern fil-budget għas-sena d-dieħla bl-iskema tal-Home Helper of Your Choice. Hawn qiegħed nirreferi għaż-żieda fir-rata fis-sija li wieħed jiġi sussidjat biex iħallas il-Home Helper bl-iskema tal-Home Helper of Your Choice. Fil-Parlament kellem ukoll id-Deputat Laburista Silvio Parnis li kwota minn studju li juri kif pajjiżna hawn numru konsiderevoli ta' persuni vulnerabbli bħalma huma l-anzjani u qal li l-Gvern kien għaqli li proteġa l-anzjani waqt l-imxija. Dan kollu għaxida ta' kemm dan il-Gvern għamdu għal-qalbu l-anzjani tagħna u kemm għamel dak kollu possibbli biex jipproteġi f'dawn iż-żminijiet ibsin li ħakmu lid-dinja kollha.